Ma nanna l-persuna li naħseb hija l-iktar persona popolari bħalissa, Charmaine, il-professur Charmaine, imma qabel x'ngħidilkom dendilkom biex tibqgħu hemm għaliex iktar tard se jkollna ħafna komunikazzjoni bi Skype ma' diversi nies, nies illi pereżempju tabib illi għandu l-bara pregnant u kellu ma jibqax iktar id-dar mal-mara. Se nintaqgħu ma' tifel illi l-immune system tiegħu hija kważi xejn. Uomu missiru mwerrin għax għal ħares għatta b'dudin imut. Għanna tfajla l-edha lockdown, imma lockdown Londra, edha Londra. Imbat, motħel għan ħafna fejt ħelu jifostob Christopher, rajtu għet jgħadna xaromu, se nitkelmu mija u naraw il-filmat. Imma, qabel, għaf il-program. Il-gvern, għana jdi qabel madda, il-gvern, xie għaxat jim, naxie ġurnatiru, ħareċ sejħa l-tfal u l-kbar biex jagħmlu xi ħaġa, jiffilmjaw, jirrekordjaw video, jagħmlu messaġġ jew grazzi u kuraġġ. Grazzi lil dawk li jnatfu t-toroq, lit-tobba, lin-nurses, care workers, prosessjoni ċivili, soldati, volontira. Kellhom mijiet ta' videos illi mbagħad rawhom editjawhom. U l-lum, b-mod esklusiv. U għax għanna l-Charmaine hawnhekk, frok ngħidlek grazzi, kif ngħidlek is-soltu tal-irqajt li stedina dal-video, se jgħidlek mod esklusiv, grazzi lilek u lil daw kollha li qegħdin fuq il-front taħdmu għalina biex nibqgħu b'saħħitna. Ngħidlek grazzi jien u se jgħidlek grazzi dan il-video araw. Vera sabiħa. Sabiħ ħafna. Emozjonanti ħafna meta tara l-poplu Malti ma hux kollha flimkien. Jien qed narah l-ewwel darba llum tajjeb li emozjonanti ħafna li tara l-poplu Malti jiena qatt kulħadd flimkien u jien ringrazzja dawk in-nies li qegħdin jaħdmu. Probabbli l-ikbar grazzi hija meta tara n-nies li propju jkunu qegħdin isegwu dak ir-rakkomandazzjoni li qegħdin nagħmlu aħna għaliex dik hija l-aqwa grazzi li nistgħu nagħtu lil xulxin li aħna ma nferxux dan il-virus lil xulxin. Ekku. Boris Johnson, il-Prim Ministru, għadna kif sirna nafu Ingliż li għandu ukoll
il-virus. Issa, konsess, għal-għed inti, bħala persona pubblika, ma tinkwetax li inti kollok il-virus, jew anke l-Prim Ministru tagħna, per eżempju, xi precautions qed nieħdu biex ma tiġrix din. Ifhem, kull persuna li qiegħed hawnhekk fil-popolazzjoni jista' jieħu dal-virus, għaliex dal-virus qiegħed madwarna u l-uniku mezz li aħna nistgħu nipprevenu hija billi aħna nieħdu l-miżuri meħtieġa aħna stess. Tajjeb, jekk kull wieħed minna jieħu l-miżuri, hemmhekk aħna nkun nistgħu dak li ngħidu nwaqfu l-katina milli tibqa' miexi il-virus minn persuna għall-oħra. Jiena ninkwita li jekk nieħu l-virus għaliex ma nkunx nista' nibqa' fuq il-forefront biex inkun nista' nkompli naħdem u nkompli naħdem mat-tim tiegħi għaliex ovvja li mbagħad ma tistax tkun f'kuntatt dirett ma' persuni oħrajn. Xorta, jekk tiġri xorta ħankun qed naħdem bir-remote bil-kwarantina, però importanti ħafna huwa li nevitaw u diversi miżuri li qegħdin nagħmlu aħna wkoll bħala tim kollha kemm aħna. Il-Ministru l-Ministri pereżempju għax daw jiġru l-emulawda. Importanti ħafna eżatti li. Il-Parlament, pereżempju. Daw, missom għattulo ma jgħodux da' seg biċin. Daw edin biċin wis, il-parlament. Ekku, rekomandazzjoni t-edin emmek biex kemm jista' jkun nżommu social distancing minn xurxin, tajjeb. Importanti ħafna u koll li anka ħna ċertu laqat madniex namlu għam dawn il-laqat meta nkunu gruppi kollha flimkien bħal ma konna namlu qabel. Bħalissa tim kbir qed jaħdem fuq dawn kollu. Kulbira ħabbartu li dawk in-nies il fuq minn 65 sena ma jsaqfosthom għandna l-President, per eżempju, il-Ministru tal-Finanzi. Ekku. Dak se nagħmlu ġieli. Mela, infatti li bira għamilna liġi li din hija liġi li mhijiex xi ħaġa li aħna rridu nagħmlu pieni, imma hija liġi li aħna rridu nipproteġu l-iktar nies li huma vulnerabbli. Bħalma jafu nies nafu li jekk għandek dan il-virus li jolqot lil persuni, jekk inti tolqot nies li huma anzjani, jew inkella dawk li għandhom ċertu mart kroniku, jew inkella għandhom l-immunità tagħhom li hija baxxa, dawn għandhom ħafna iktar ċans li huma jkollhom komplikazzjonijiet. Naraw barra minn Malta x'qed jiġri li jkun hemm diversi nies li jkollhom komplikazzjonijiet, jkollhom bżonn jidħlu l-isptar, jkollhom jidħlu wkoll f'intensive therapy care units, li jkollok anka imwiet bħalma qegħdin naraw. U anka aħna propju għandna diġà żewġ persuni bħalissa li qegħdin fl-ITU jinstabu f'qagħda stabbli, però il-fatt huwa li kellna żewġ persuni li kellhom bżonn diġà l-ITU. Ħaseb huwa reżeħ ma jgħaddi żmien. Allura din hija miżura li aħna Jivirti tista' teskludi tgħid dak sentiq permess. Għax inti tagħmilhom daw inti tagħtihom. Inti tagħtihom il-permess daw. Eżatt, jien għandi l-virus permess tal-liġi li jekk inti għandek persuni li huma stess aċċettaw għaliex dan hemmhekk tkun qed tagħmel riskju li huma aċċettaw huma bżonn jus bħala l-ħidma tagħhom, hemmhekk tista' tagħmel eżenzjoni. Tikkonsidra daw jiġifieri l-Ministru. Iva, infatti diġà għamilna konsiderazzjonijiet fejn ikollok inti bħall-Eċċellenza tiegħu il-President li aħna wkoll mhux biss imma għamilna l-eżenzjoni li hemmhekk għamilna ħidma fil-qrib ta' x'għandu jsir biex aħna nkomplu nipproteġu mill-din il-Finanzi. Iva, wkoll. Sejba jista' joħroġ għal-Iva. Importanti li inti però mhux biss li toħroġ, importanti huwa li l-miżuri li tieħu huwa bħala protezzjoni u toħroġ biss għal dawk il-bżonnijiet li vera għandek bżonnhom inti u għalhekk hemm l-eżenzjoni. Ok, issa ħam morru fuq in-nies. Għax il-President għandu n-nies miegħu u da imma in-nies mela ejja nieħdu stejjer ta' nies illi ċemplu kif ngħidu faqgħuna t-telefon illum wara l-press conference tal-bira. Mela, għandek anzjani illi qegħdin jgħixu ma' tifel. Jew ma' tifla. Daw jaħdmu. Issa. Mela aħna qed niprodoġu lilhom u qed ngħidulhom għodu ġewwa. Allora da t-tifel u t-tifla tkunu kbar jiġifieri u liedhom jiġifieri. Irid jissakkar magħhom jekk vera tu tipproteġuhom. Biex inti tkun assolut tajjeb di situazzjoni trid poġġu l-kull ħaġa bozza. Tajjeb li nistgħu nifhmu li huwa diffiċli. U anke jekk inti poġġejt persuna ġa bozza jekk diġà għandu l-virus bħalissa u kollu huwa diffiċli għaliex hemmhekk hu ħajjoħroġ dan il-virus. Però aħna li qegħdin nagħmlu hija li f'dan l-istadju li għandna bħalissa f'din il-fażi ta' containment, aħna mekk ħassejna li issa wasal iż-żmien li aħna nagħmlu miżuri li iktar huma qawwija biex niproteġu lil anzjani u anke n-nies li huma vulnerabbli. Allura jekk inti għandek persuna anzjan li qiegħed waħdu id-dar, però hemm persuna t-tifel tiegħu li għandu bżonn pereżempju jgħix miegħu biex jieħu ħsiebu, tajjeb, u dal-persuna ma jistax jgħaddi milli ma jmurx għax-xogħol, allura hemmhekk il-persuna aħna ngħidu iva jekk ma tistax per eżempju tagħmel telework u bil-fors trid tmur għax-xogħol, tmur għax-xogħol. Però hemmhekk irridu noqogħdu attenti li fuq il-post tax-xogħol ukoll
jisiru dawk il-miżuri bħalma qegħdin isiru f'ħafna postijiet biex hemmhekk ikun hemm ċans inqas li dan il-persuna flimkien moħrajn jaqbdu l-virus. U anke xi jmorru d-dar, mhux la darba mar id-dar u għad f'kuntatt qrib ħafna mal-persuna anzjan li hu iktar vulnerabbli, li aħna għamilna l-linji gwida wkoll il-pariri ta' kif għandu persuna ikun jista' jipproteġi lill-persuna anzjan fid-dar fosthom pereżempju li dal l-anzjan jorqod waħdu ġal-kamra tas-sodda tiegħu għaliex hemmhekk għandek ħin twil. Li pereżempju l-kamra tal-banju li juża l-anzjan jekk jista' jkun juża dik il-kamra tal-banju għalih biss u ħadd ieħor li qed joħroġ barra. Daħud minnhom ta' ġifieri, daħud minnhom imorru, iqandluhom, jerfgħuhom, idaħħalha fis-sodda, jmisshom ikun viċċin iktar minn hekk ma nafx kif tista' tkun. Ma nistax nifhem, onestament dawn in-nies mhumiex qed jifhmu kif qed tiddefendu lill-anzjani. Imma mbagħad jiġi mix-xogħolda, pereżempju ta' jkun jaħdem ġo fabrika. Qegħdin ġo post, tliet mitruħ kollha f'daqqa. Tista' tgħid li da. Probabbli se jkun iktar ta' periklu kun u hemm ġew daw. U kif jasal? Infatti aħna qegħdin naraw ukoll inti tara fuq il-postijiet tax-xogħol li wkoll fuq il-postijiet tax-xogħol ikun hemm il-miżuri għaddejn. Pereżempju, ħafna mill-postijiet tax-xogħol li anke ħnibna magħhom aħna fil-qrib huwa li huma jagħmlu wkoll temperature monitoring ta' kif jibdew diħlin in-nies mill-post tax-xogħol. Jekk kien hemm xi ħadd li għandu id-deni, huma ħajritornaw lura lejn id-dar. Jekk għandhom bidu ta' sintomi wkoll. Hemm kull imkien mimlijin hand sanitizers li huwa importanti ħafna. Hemm il-miżuri ta' hand hygiene, ġifier għandek il-miżuri li għaddejn fuq il-post tax-xogħol. Ħalli meta dan il-persuna ħajmur lura lejn id-dar u hemmhekk ħajnaqqas iċ-ċans li jkun jista' jitrażmetti l-virus lill-anzjan. Però wkoll waqt li qiegħed jiħandilja lill-anzjan lil missieru jew lill-ommu, hemmhekk innaqsu ċ-ċans kemm jista' jkun idum il-ħin ta' kuntatt. Pereżempju inti għandek sitwazzjonijiet xi ħadd pereżempju li huwa diabetiku li għandu bżonn l-insulina. Jekk dan ma jafx jieħu l-insulina u ovvja li inti għandek il-care li ħajkun imur id-dar biex jagħtih dawn l-insulini, allura aħna qegħdin inħeġġu lill-anzjan innifsu li huma jkollhom l-affarijiet diġà preparati id-dar ħalli kif jidħol il-carer kemm jagħti l-injection allura l-ħin ta' l-kontakt ikun qasir. Għax hekk idu minqas minn kwarta ċans huma li huwa aktar. Iżjed ma aħna nikkoperaw u ngħinu lil xulxin u nnaqsu l-kuntatt inqas iċ-ċans li nfexxu dan il-virus. Okej, issa ejja neħdu dawk l-anzjani li qegħdin fil-fatt waħedhom. Jew għax m'għandhom il-ħadd, jew kellax ma jridux imorru ħdejhom minħabba social distancing, etc. Daw, jekk għandhom bżonn xi ħaġa, hemm mod kif jagħmlu. Iva, hemm mod kif jagħmlu, infatti aħna konna diġà daħħalni dawk li nies li qegħdin fil-kwarantina għaliex inti biex persuna jobdi l-miżuri li aħna qegħdin nagħmlu rridu ngħinuh. Allura hemmhekk inti hemm pakkett ta' għajnuna fejn persuna jista' jċempel il-helpline u jkun jista' tingħatalu lura x-xirja hemmhekk propju wara l-bib tiegħu. Barra minn hekk ukoll il-Ministeru li hu responsabbli mill-anzjani ukoll għandu miżuri tal-istess tip ta' għajnuna lil dawk l-anzjani allura hemmhekk aħna għandna żewġ servizzi li huma għaddejjin lin-nies biex inkun nistgħu nlaħqu mad-domanda li jkollna. Ekku, fil-fatt anke kont qed nitkellem dolodhom ma' Mark qalli li Ministru Michael Falzon, Miżuri Falzon, dolodu għandhom numru fil-każ issantellawh ta' min qed iħossu waħdu li qed jitkellem ma' xi ħadd. Jistanka jgħot jitkellem. Vera proset. Xaħġa importanti. Daw importanti. Għalix jien nħoss ħafna mill-promozzjoni għas-saħħa li konna qegħdin nagħmlu qabel. Forsi bħalissa qegħdin jaraw xi ftit li huma kontrarji li qegħdin ngħidu qabel konna ngħidu oħroġ barra għamel iżjed socializing. Però issa importanti li dawn il-miżuri xorta nibqgħu għaddejjin. Pereżempju jekk inti ma tistax toħroġ barra għaliex inti vulnerabbli, is-socializing xorta tista' tkompliħ, hemm mezzi li inti tista' permezz ta' anke internet tista' tkompli titkellem ma' n-nies. Imma anke importanti ħafna li l-neighbors jew inkella r-relatives tal-persuni iċemplulhom lill-anzjani regolarment. San Vincenz għandu l-iPad għaw għet jikomunika ma' jgħatu kħin u jikomunika ma' l-persuni. Daw tajbin ħafna. Nħoss li permezz ta' din il-marda aħna qegħdin naslu biex aħna nkun nistgħu ukoll nibdew nibnu il-futur tagħna li ħajkun fejn nistgħu nikkomunikaw b'mezzi oħra u nkomplu nsaħħu wkoll il-komunikazzjoni. Mela, żonna qosserħdu morru għal aħbarijiet. Sintomi ġodda malajr? Iva, li qegħdin naraw issa hija li qed ikun hemm ċertu sintomi bħal pereżempju nies qegħdin jgħidulna li qed jitilfu it-toma u anke nuqqas ta' xamm. Infatti l-bieraħ kellna persuna li xi nċempletilna qalt ma jimmandi xejn ta' imma qed inħoss dawn is-sintomi. Infatti aħna
aħna mill-ewwel għamilni la dan it-test għax rajna anka fil-letteratura u anka kellna xi ftit każijiet li kellhom dawn is-sintomi u fatti ħarġet pożittiva. Ġifieri hawnhekk aħna qegħdin noqogħdu ħafna attenti li mhux qegħdin noqogħdu biss fuq dawk is-sintomi li huma tal-bidu net li huma tad-deni sole u anke laqgħod tuħ ta' nifs, imma anke fejn hemm xi suspett iva dawn għamilhom. Jiċempe. Affarijiet li huma akuti, mhux jekk inti għandek kundizzjoni li ilek biha, jekk huma affarijiet akuti, ikellemna fuq il-helpline tagħna u aħna nagħmlulu test u jekk huwa pożittiv hemmhekk inkomplu nsegwu l-għada klinika tal-persuna u anke nidħlu bil-mezzi ta' iżolazzjoni, contact tracing u quarantine. Okej, u tajjeb ngħidu li dak test ma tkunx tinżel tibqa' fil-karozza. Iva, huwa drive-thru. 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 Ma tkun qajt baħat ġifieri. Għandna tliet ċentri issa, għandna tnejn f'Malta u għandna ieħor f'Għawdex. Karozza stess it-tobba jagħmlu test u jibqa' dejjem. Illum l-Italja miet persuna kull żewġ minuti. Ftit inqas minn żewġ minuti, 996 persuna. Meta tikkompara l-graf ta' Malta u l-graf tal-Italja, fejn qegħdin? Ir-rispondini ħanifqu għall-aqbarijiet u nkunu ma' kommentaw ftit ieħor.